lil Renato. Klim Godwin Sant, mużika Vince Bohaġar. Renato, fil-programm mimnizzel, emmek bistarġam, ma kienem tarġoħra. Kont maġġel biex tiġi ħdejja namser. Renato, fil-programm miktub li inti barra li inti kantant u kol tħobb is-sajjar u tħobb ħafna il-ġnien. Pero insejt xi ħaġa, jiena qaluli illi fil-futur naħseb kellek tkun bodyguard inti għaliex il-mama u l-papa meta kienu jibatu lil-oħtok ximkien tkanta għalkemm inti kont iżgħar minna xorta kienu jibatuk maħħa bodyguard taħħa għal xiex. Xaperon propri kontu murux bodyguard. Raġa kizmin ħafna snin ilu, meta ħalek red kanta ta' sliba kien jibatni maħħa missier, għax kienet li ma nafdajx waħed, għax għadha żgħira kemm kellha 16 u jien kelli 14. U insomma, kienet toqgħod kant noqgħod niġri ġo ta' slima, ġifieri ta' parsi mort magħha, mbagħad kien ġalina xi nofs il-lejl. Tajjeb wis, il-kanzunetta Djarju Renato. Id-bissima fom ir-riħ li stedina bdat isbiħ nibtet l-imħabba ħlejju destin il-bot xulxin tkun rebbija twassal ferħ l-obli f'Mejju sibu s-serħ li qatt ma jxabba Djarju bli sbaħli nagħlam fuq il-ġejjin f'dan iż-żerni warda ta' kull żmien qalbi l-leżel ġmiel se ngħix għalik għal dejjem. Bahar l-lubin dek fawissu sibt il-wens sibfa friska ġnien li ħen ħallit jabxarba Djarju bli sbaħ klim nagħlam fuq il-ġejjin f'dan iż-żerni warda ta' kull żmien għal-qalbi l-leżel ġmiel se ngħix għalik għal dejjem ma naf ser jiġri min jgħid se jmissni hemm dal-ħolm hemm dal-fer għalik għal dejjem dan mhuwiex biss kliem fihem intu jien ma jonqosna xejn f'dan id-djar